Ebda kundanna mill-kap tal-Oppożizzjoni għal mod kif il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek marret fuq il-medja Ġermaniża tipprova tbeżza li fil-port ta' Marsaxlok għandna bomba atomika. Mistoqsi dwar dan f'konferenza tal-aħbarijiet, Simon Busuttil qal li se jkellimna dwar hekk darb'oħra. Enfenek marret fuq stazzjon Ġermaniż tbeżza lit-turisti billi tgħidilhom li għandna bomba atomika fir-raħal turistiku ta' Marsaxlok u li jistgħu jmutu ħafna nies. Anke fid-dawl li kellna rapporti li uraw ċar li mhuwiex il-każ hemm tikkundanna l-aġir ta' Enfenek dan biex infakrek fuq programm lokali ekstra qalet illi l-LNG illi qatt ma qalet illi l-LNG mhux sejf u mal-barranin marret beżza b'effett fuq it-turiżmu. Permettiri peress li huwa suġġett ieħor illi ser nittratta fid-dettall fil-jiem li ġejjin din il-mistoqsija ser inwiġġibha bid-dettall sħiħ fil-jiem li ġejjin. U fil-waqt li ddefenda lil Enfenek kien inqas ċar meta mistoqsi dwar min se jieħu d-deċiżjonijiet fil-koalizzjoni tiegħu li l-Partit Laburista qed jiddeskrivi bħala l-koalizzjoni tal-konfużjoni fejn ma jaqblux irridu nistennew u naraw x'se jiġri għalkemm Busuttil qed jittama li jaslu għax maturi. I have two questions. The first one is regarding the coalition. You have said that you will make decisions together. How will you go about this and do you think it may bring conflict? Maturi biżżejjed illi nelqu qbil. U ma' Marlin Farrugia u ma' kandidati oħrajn illi naqdu mal-Forza Nazzjonali jiena għamilt l-istess. Intant għal jum ieħor ġurnalisti staqsow dwar il-kumpanija Grant u l-allegazzjonijiet li din għandha xi rabta mal-Prim Ministru jew martu. Busuttil għal darb'oħra prova jaħrab billi jgħid li l-allegazzjonijiet ma milhomxu. Imma aħna wasalna għal konklużjoni tagħna. Però sostna li huma jerfax ir-responsabilità anke jekk jirriżulta li gideb. Mhux unduru fuq il-kap tal-Oppożizzjoni u ngħidulu erfa' r-responsabbiltà int